Fl-uffiċċju tagħna daħlitilna telefonata ta' xi ħadd li qalilna li fuq tal-linja ħadd ma qed jitla jiċċekkja jekk il-biljetti mhumiex validi. Jien ġejt il-belt u ħanara din vera. Ħanaqbad nitla' fuq l-ewwel karozza tal-linja li nsib, nixtri biljett ta' satejn u naraw kemm indu mindur bih. L-ewwel karozza tal-linja li nitla' fuqha hija rotta numru 2. Minn hawn għal Raħal Ġdid. Inżilt mi fuq l-ewwel karozza tal-linja, mort niekol ħatta bil-kalma għaddew satejn dan il-biljett li għandi f'idejja skada, jekk irid nerġa' nitla' fuq tal-linja suppost nerġa' nixtri biljett ieħor imma jien se nibqa' nipprova nirkeb tal-linja bl-istess biljett. Jien utiela il-mara ta' qabli tur il-biljett li xufier u jien ikolli nagħmel l-istess. Imma x-xufier jitieħda qata' mill-bogħod u jħallini ngħaddi mingħajr ma jinduna li l-biljett huwa skadut. Karozza tal-linja oħra. Din id-darba x-xufier ħallini nitla' mingħajr laqqas biss jiċċekkja li l-biljett. Fuq l-aħħar karozza tal-linja li tlajt, laqqas biss kelli għalfejn noħroġ il-biljett minn ġol-but. Qabel ma tlajt fuq tal-linja daħħaltu ġol-but u x-xufier ma staqsinix jekk għandix biljett u wisq inqas ma saqsini biex noħorġu nirjulu. Jiġifieri stajt laqqas biss kelli biljett biex tlajt fuq tal-linja. Karozza tal-linja oħra, se nerġa' nipprova nitla' mingħajr ma noħroġ il-biljett minn ġol-but. Din hija t-tmien karozza tal-linja li tlajt fuq għallum. L-ebda xufier ma ċċekkja l-biljett u l-ebda uffiċjal ma tela fuq tal-linja biex jara jekk il-biljetti tan-nies mhumiex validi. Infatti, il-biljett tiegħi baqa' fil-but. It-tieni jum, se nkompli l-vjaġġ tiegħi fuq il-karozzi tal-linja madwar Malta biljett li issa ilu skadut aktar minn 24 siegħa. Fuq l-aħħar karozza tal-linja li tlajt, ix-xufier stenna li nurih il-biljett. Ir-raġel li tal-qabli jurih il-biljett u qisu jien kelli nagħmel l-istess. Allura ħriġtu minn ġol-but, imma kif rali għandi karta mitwija fidi ma stennilix niftaħha u għamilli s-sinjal biex nibqa' dieħel ġewwa. Wertit, tallas ta' satejn u iddur ma' Malta għal jumejn. Fl-aħħar karozza tal-linja li kont fuqha kelli noħroġ il-biljett u nurih lix-xufier. Imma m'għandunax li kien skadut. Tliet ijiem. Erġajt qiegħed indur ma' Malta u għadni kif inżilt mill-15 il-karozza tal-linja. U ħanitla' f'oħra x'ġiet. Malta sabiħa, jekk xi darba jkollkom iċ-ċans tagħmlu din id-dawra li qed nagħmel jien illum, għamluha għax taraw ħafna postijiet f'Malta li għadkom qatt ma rajtuhom qabel. Ħamu nilħaq tal-linja li jmiss jien. Kont se nitla' fuq ix-xarabank ta' warajja imma mid-dera waqfitlu ħajtowjaw ilu. Qed nistenna biex naqbad 17 il-karozza tal-linja. Issa qed nissogra ftit aktar għaliex kull darba li nitla' fuq tal-linja qed noħroġ il-biljett minn ġol-but u nferfru ftit quddiem id-driver imma mhux qed jindunaw l-ebda wieħed minnhom. Il-biljett 3 ijiem ilu għandi ġibtu trieta. Satax. Se nitla' fuq it-19 il-karozza tal-linja. Erġajt qiegħed il-belt wara 3 ijiem
wara 20 rotta differenti tal-karozzi tal-linja ta' Malta u biljett li ilu 36 sija skadut f'idejja. Issa jew jien vera fortunat jew inkella un problema kbira fis-sistema.